Meta ngħidu l-kelma Bibja, din hija kelma li ġejja mill-Grek ho biblos li tfisser il-ktieb. Għaliex il-Bibja hija il-ktieb li Alla inqeda bih matul iż-żminijiet biex iwassal it-tagħlim ir-rivelazzjoni tiegħu. Issa l-Bibja hija maqsuma f'żewġ blokki, it-Testament il-Qadim, jiġifieri iż-żmien ta' qabel Kristu, u t-Testament il-Ġdid, iż-żmien ta' Kristu. It-Testament il-Qadim li jiġbor fih 45 ktieb jinqasam f'erba' taqsimiet. L-ewwel taqsima dik li ngħidula il-liġi, hemm l-ewwel 5 kotba, jiġifieri l-ktieb tal-Ġenesi, l-Eżodu, Levitiku, Numri u Deuteronomju. Dan jgħidula t-Torà. It-tieni taqsima hemm dak li ħana ngħidulhom il-kotba storiċi il għaliex huma miktubin forma ta' narrazzjoni, ta' storja, pereżempju l-ewwel u t-tieni ktieb ta' Samwel, l-ewwel u t-tieni ktieb ta' Slatin. It-tielet taqsima għandna il-kotba sapjenzjali, jew il-kotba tal-Erf, jiġifieri s-Salmi, il-ktieb tal-Erf, il-ktieb tal-Koħelet. Imbagħad għandna l-aħħar taqsima li aħna ngħidulhom il-kotba profetiċi għax huma kollha kotba li kitbuhom il-profeti u hawnhekk jerġgħu jinqasmu 4 kbar u 12 żgħar. Il-kbar pereżempju huma Iżajja, Eżekjiel, Ġeremija u Daniel, l-4 profeti kbar, u nsejħulhom kbar għax il-ktieb tagħhom huwa voluminus, pereżempju hemm min għandu 66 kapitlu. Il-profeti żgħar għaliex il-kitba tagħhom huma żgħar fihom ftit taqsim fihom, pereżempju l-ktieb ta' Abdija kull ma fih kapitlu wieħed. U dawn flimkien jiffurmaw it-Testament il-Qadim. Imbagħad għandna it-Testament il-Ġdid, żmien Kristu. It-Testament il-Ġdid, naturalment, kif jaf kulħadd, l-ewwel taqsima jikkonsisti fl-Evanġelju. U għandna 4 Evanġelisti, l-Evanġelju ta' San Mattew, San Mark, San Luqa u San Ġwan. Warajhom imbagħad hemm il-ktieb tal-Atti tal-Apostli li huwa ktieb tal-istorja tal-ewwel żminijiet tal-Knisja, fejn hawnhekk tidħol b'mod speċjali l-konverżjoni ta' San Pawl. Imbagħad wara l-Atti għandna l-Ittri ta' San Pawl li huma 13, San Pietru, San Ġwan, San Ġakbu u San Ġuda. U l-aħħar ktieb tat-Testament il-Ġdid huwa l-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Evanġelista.